Kif għana ħbib, nispera li tinsabu tajbin l-ewwel net. Illum xtaqta ma' dan il-video biex nħabbar announcement żgħir relatat mal-medja soċjali, mod speċjali mal-paġna ta' Facebook tiegħi ta' Antonello Sports Blog. Sa mill-bidu li din il-paġna tniedet lura lejn l-10 ta' Diċembru tal-2017, din il-paġna dejjem fitxet illi tagħti lilkom il-pubbliku sportiv Malti aħbarijiet relatati ma' diversi sports, prinċipalment il-futbol, il-Formula 1 u id-darts, iva b'dik il-laqta partiġjana imma dejjem b'mod oġġettiv, b'mod skiet u b'mod onest. Il-paġna komplet tikber u ftit tal-xhur ilu wkoll ngħidna il-paġni ta' YouTube għal dawk li huma videologs bħal dan, għalkemm dan ukoll ħajtla fuq il-paġna uffiċjali tagħna ta' Facebook, kif ukoll fuq il-live gaming ma' kollaboraturi oħra tagħna, Velocity Esports Racing, fuq il-paġna tagħna ta' Twitch u fuq dan nixtieq niskuża ruħi il-bieraħ kellna xi problemi tekniċi għal daqstant ma stajniex immorru online live bil-mini championship ta' Nigel Mansell li kellna nagħmlu, ma insomma fuq dak nitkellmu band oħra. Mill-lejla din il-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog ser ikollha xi ftit bidliet. F'liema sens. Qabel xejn għandi l-pjaċir ngħidilkom illi il-ħaqt ftehim ta' kollaborazzjoni ma' Eyabet.com li hija affiljata ta' Progress Play Limited u permezz tagħha ħafna mill-artikli li kont qiegħed nikteb minn issa ser jibdew jinkitbu fuq il-medja soċjali tal-kollaboraturi l-ġodda tagħna. Biżdan ma jfissirx il-paġna Antonello Sports Blog se tmut. Le, għaliex fuq il-paġna Antonello Sports Blog xorta se nżommu ċertu kontenut, bħal pereżempju il-previews tal-logħbiet tal-Inter, kummenti relatati mal-Formula 1 b'dik il-laqta ta' partitaru tal-McLaren li jien. Minn barra ovvjament li l-kontenut li ħan ixxerja fuq il-paġna tal-kollaboraturi ġodda tagħna u l-qudiem fuq pjani oħra li għadna għaddejn fuqhom li għalissa ma nistax nitkellem, ovvjament se jiġu xxerjati fuq il-paġna tiegħi ta' Antonello Sports Blog. Għadda sa nixtieq nirringrazzja mhux biss lilkom il-2100 u passa illi matul dawn it-3 snin emmintu fija u emmintu fil-proġett tiegħi, imma ukoll grazzi lil kollaboraturi l-ġodda li raw illi jien bħal Antonello nista' nkun ta' għajnuna għalihom u li anki jien ukoll nista' nkompli nikber f'dak li huwa ġurnaliżmu li kif forsi ħafna minnkom tafu huwa xi ħaġa li minn dejjem xtaqt nagħmel il-ġurnaliżmu sportiv u naħseb illi bdi l-opportunità li ġietni ma' Eyabet nista' nkompli nikber f'dina it-triq. Għaldaqstant grazzi wkoll lil dirigenti il-ġodda li ħankun qed nikkollabora magħhom tal-fiduċja li oġobhom ituni. Ħbib tiegħi, din il-paġna Antonello Sports Blog mhijiex se tmut. Nista' nassigurakom. U dan mhuwiex it-tmiem. Iżda huwa punt ta' żvilupp għalija u wkoll żvilupp għal din il-paġna bit-tama illi inkomplu inkabru il-viewership bil-diversi pjanijiet li se jkollna l-futur. Ovvjament, għalissa se nkunu fuq fażi ta' tranzizzjoni għal daqstant jista' jkun li sakemm nissettjaw l-affarijiet xi bidliet ser ikun hemm anke fuq il-kontenut li se noħorġu fuq il-paġna ta' Facebook. Mill-bqija komplu segwu il-paġni tagħna Antonello Sports Blog fuq Facebook, klik.
YouTube għal vlogs u kontenut ieħor, klik, live gaming fuq Twitch, klik, it-tlet paġni ta' Antonello Sports Blog, kif ukoll tal-kollaboraturi il-ġodda tagħna hija bet.com, il-kumpanija affiljata ma' Progress Play Limited, għandna wkoll il-paġna tagħna fejn hemmhekk ser tkunu qegħdin taraw diversi affarijiet fosthom il-kitbiet illi ta' kuljum ser nkun qiegħed nagħmel ukoll għal din il-paġna. Kif tagħmlu dawn l-affarijiet kollha bħalma dejjem ngħidilkom, għamlu li xjaten tridu. Il-komplement tas-serata tajba infakkar il-parti ta' riinteristi li il-lejla Inter Getafe niltaqgħu għall-logħba l-Inter Club Malta u mbagħad fil-għaxija ikonna l-post partita fuq YouTube. Komplement tal-ġodda tajba ħbieb.